Il-lealtà kontinwa tal-Prinċep Philip lejn ir-Reġina Elisabetta, is-servizz tiegħu lejn in-nazzjon u l-kuraġġ li kellu iċċelebrati waqt li d-Duka ta' Edinburgh ingħata l-aħħar tislima waqt ċerimonja fil-Kastell ta' Windsor. L-aspetti ċerimonjali tal-ġurnata kienu konformi max-xewqat tal-Prinċep Philip fejn kien riflett l-affiljazzjoni militari tiegħu u l-elementi personali ta' ħajtu. Aktar minn 730 membru tal-Forzi Armati ħadu sehem fiċ-ċerimonja li bdiet ftit qabel it-3 ta' wara nofsinhar ħin tal-Ingilterra fejn inżammet ukoll minuta silenzju madwar il-pajjiż kollu. Sparar ċerimonjali f'9 postijiet madwar ir-Renju Unit immarka l-bidu u t-tmiem tas-silenzju. Minħabba restrizzjonijiet ta' COVID-19 fil-Kappella ta' St. George kienu preżenti biss 30 persuna, inkluż ir-Reġina, l-4 titfal tagħhom, il-Prinċep ta' Wales, il-Prinċipessa Rjali, id-Duka ta' York u l-Konti ta' Wessex, kif ukoll it-8 neputijiet tal-familja Rjali, fosthom il-Prinċipijiet Harry u William. Harry wasal Londra b'titjira mill-Istati Uniti għalkemm martu Meghan ingħatat il-parir li ma tattendix minħabba li qed tistenna tarbija. Fatt interessanti kien li 30 mistieden fil-funeral libsu l-kowtijiet jew lekk imsejħa l-bies ta' matul il-ġurnata. Dan huwa differenti ferm mill-uniformi militari li normalment naraw il-familja Rjali biha f'ċerimonji bħal dawn. Il-Prinċep Philip miet fil-Kastell ta' Windsor il-ġimgħa 9 ta' April fl-età ta' 99 sena u wara l-funeral tniżżel fir-Royal Vault. It-tebut tiegħu twassal f'purċissjoni lejn il-West Steps tal-kastell permezz tal-Land Rover li iddiżinja id-Duka nnifsu. Waqt il-purċissjoni wara it-tebut kien hemm 9 membri tal-familja Rjali fosthom il-Prinċipessa Anne u l-Prinċep Charles. Is-servizz tal-funeral tmexxa mid-dekan ta' Windsor bl-Archiepisqof ta' Canterbury jagħti l-barka. Fatt interessanti hu li waħda mill-medalji li ngħata l-Prinċep Philip tul ħajtu kienet il-Medalja ta' Malta li ngħatatlu fl-1992 wara t-tieni Gwerra Dinjija. Intant fl-ajruport ta' Heathrow l-ebda ajruplan ma niżel jew telaq għal 6 minuti sħaħ biex ma jikkonċedix maskiet li kien hemm madwar il-pajjiż. Net-Television wassal xandira speċjali li bdiet fit-3:15 ta' wara nofsinhar fejn apparti diskussjoni qabel u wara l-funeral li fiha kien hemm numru ta' interventi u intervisti, il-funeral ixxandar b'mod dirett.